Ħolma li saret realtà għall-Action for Breast Cancer Foundation. Dan għaliex wara numru ta' snin attivi, issa għandhom ċentru li fih jistgħu jagħtu s-servizzi tagħhom. Action for Breast Cancer toffri servizzi lil dawk in-nisa morda bil-kanċer tas-sider, fosthom servizzi psikoloġiċi minn professjonisti. Iċ-chairperson ta' Action for Breast Cancer Foundation Esther Sant saħqet li l-aqwa għajnuna għal dawn in-nisa morda bil-kanċer huma messaġġi ta' kuraġġ, għalhekk l-iskop ta' fondazzjoni bħal tagħhom. Primarjament hija essenzjali għax meta aħna nitkellmu fuq l-esperjenza tagħna, aħna jisna nservu ta' modelli għal nisa oħra jew persuni oħra jista' jkunu rġiel għax anke rġiel jgħaddu minn breast cancer. Allura dak li jkun jidentifika u jagħmel kuraġġ anke psikoloġikament. Iċ-ċentru ta' din il-fondazzjoni fil-Mosta kien inawgurat it-tnejn filgħaxija minn Mart il-Prim Ministru Chairperson ta' Marigold Foundation Michelle Muscat. Dan feluq is-sena mill-mewt tal-fondatriċi tal-fondazzjoni Helen Muscat. Michelle Muscat kellha wkoll kliem ta' apprezzament għall-ħidma ta' din il-fondazzjoni. U ovvjament għas-support tagħna dejjem jibqa' jmur għalihom għax ix-xogħol li jagħmlu huma biex iwasslu kemm importanti li n-nisa jiċċekkjaw lilhom infushom kif ukoll ma jagħtu inkoraġġament lil dawk in-nisa li għaddejjin minn din it-trawma li iva hemm ħajja wara l-kanċer tas-sider li iva nistgħu ngħixu ħajja normali. Waqt din l-inawgurazzjoni, is-Sinjura Muscat ppreżentat ukoll donazzjoni lill-Action for Breast Cancer Foundation. Dan bħala għajnuna biex ikunu jistgħu jkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħhom.